Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof, saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu madwar biex inkomplu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-Qaddis Papa Giovanni Pawlu it-Tieni. Papa li aħna l-koll nafuh, niftakruh, Papa li dam imexxi l-Knisja għal fuq minn 28 sena. Kienu koll l-ewwel Papa li żar il-Gżejjer tagħna. Ejjew nitolbu l-dan il-Qaddis Papa Giovanni Pawlu t-Tieni jibqa' jgħinna nikbru fil-fidi u jibqa' wkoll jidħol għalina quddiem Alla għall-Knisja li b'mod speċjali dawn iż-żminijiet fl-għeluq tas-sinodu tas-sinodalità ikun ukoll qawwa quddiem Alla għall-istess Knisja li tant tħabb. Nitolbu maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja Dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, għani fil-ħnina li sejjaħt il-San Ġwan Pawlu t-Tieni biex imexxi l-Knisja tiegħek. Għatililna li jimsaħħin mit-tagħlim tiegħu niftħu qalbna bil-fiduċja għall-grazzja salvifika ta' Kristu, il-feddej waħdini tal-bnedmin. Bibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu, kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patt tal-weda, kontu bla tama u bla Alla fid-dinja. Imma issa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa tad-demm ta' Kristu. Kristu hu slim tagħna u li minna tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kien jifridna, il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sakrifiċċju ta' ġismu il-liġi tal-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn ridbek joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi jagħmilhom paċi tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib
li bih qeret il-mibeda ta' bejnietom. Imbagħad ġie ħabbar slim. Slim lilkom li kontu fil-bot u slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għadna bi spirtu wieħed idħul għalant il-missier. Għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-mulej islimi xandar għal-poplu tiegħu flimkien. Il-mulej islimi xandar għal-poplu tiegħu. Ħanisma' x'jgħid Alla. Il-mulej islimi xandar ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu fejn jammar is-sebħ fartna flimkien. Il-mulej islimi xandar għal-poplu tiegħu. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u l-islim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbed u l-ġustizzja mis-slim tixref flimkien. Il-mulej islimi xandar għal-poplu tiegħu. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u l-islim fuq il-passi tiegħu flimkien. Il-mulej islimi xandar għal-poplu tiegħu. Isru mela u tolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu fuq quddiem bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. Kunu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażżem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet sara u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Malti għandu proverbju li daqsxejn jiena narah kontroversjali. Jgħidlek ħobs il-biżel kielu l-għażżien. Hekk sew. Min hu biżel, min jirsisti, min jaħdem, min imbagħad jitażżen u frott il-biżel jieklu l-għażżien. Mhux sew. U allura aħna ngħidu din hija inġustizzja. Ġesu llum żgur qiegħed jgħidilna biex inkunu l-ħin kollu biżlin, nagħmlu xogħolna, naqdu dmirna, bħeġġa b'imħabba sal-aħħar biex meta jiġi s-sit isibna nisru u jieħu gost bina u jtina l-premju tal-bżulija tagħna. Jiġifieri ma nistgħux nittieħdu minn dak il-proverbju Malti
u ngħidu ħajaħdem ħadd ieħor imbagħad naraw, imbagħad jiena nara, imbagħad jiena ngawdi x'ippurtani ħanħalliha għal ħadd ieħor. Le, aħna l-koll kemm aħna rridu nitħeġġu tassew biex kull mument ta' ħajjitna ikun mument moddi fir-rieda tal-Alla li ngħixuh kif irid minn Alla l-imbierek. Medijin infittxu li nagħmlu r-rieda tiegħu. U jekk illum qegħdin infakru il-Qaddies Papa Giovanni Pawlu it-Tieni, żgur ma jistax ikollna figura sabiħa aktar minn hekk ta' eżempju li baqa' sal-aħħar verament ifittex li jkun il-qaddej tal-mulej f'dak li jixtieq minnu. Anke meta ma felaħx aktar fil-mart tiegħu l-aħħar 5 snin tal-pontifikat tiegħu. Kienu snin ta' mart imma snin li l-Papa Giovanni Pawlu it-Tieni ried jgħaddihom b'eżempju għalina l-koll li anke fil-mart tagħna ma naqtawx qalbna u nibqgħu sal-aħħar infittxu li nagħmlu r-rieda tal-mulej. Kienet figura kultant kien hemm min jgħid miskin, kultant kien hemm min jitħassru, imma ħafna kienu jammirawh kif jibqa' tassew hemmhekk jieħu ħsieb li jkun il-figura tal-paċenzja tas-sabar anke fil-mart tiegħu li joffri lilu nnifsu quddiem Alla għall-Knisja tiegħu b'imħabba sħiħa. Ma naħsibx li il-Papa Giovanni Pawlu it-Tieni ried li xi ħadd jgħidlu miskin, jaħasra, imma rrid ikun ta' eżempju ta' bżulija ta' il-ħin kollu jisar fir-rieda tal-Alla l-imbierek. Aħna rridu nitolbu għax faċli nitkaxkru mal-kurrent biex nitażnu fir-rieda tal-Alla. Ma nagħmlux ir-rieda tal-Alla. Allura għaliex narawha tqila, għaliex narawha diffiċli, għaliex narawha ma tħajjarniex, għaliex narawha monotona. Nistgħu nġibu mit skuża għaliex aħna ir-rieda tal-Alla insibuha iebsa li ngħixuha. Imma rridu nibqgħu ngħixuha sal-aħħar, infittxu kuljum il-verità li ġejja mir-rieda ta' Alla. Ma naqtawx qalbna. Irridu nkunu nies ta' paċenzja magħna nfusna, għax il-paċenzja hija virtù. Però kif tafu daqsi, qed ngħixu f'dinja fejn kollox irridu malajr, kollox irridu kif jidrilna aħna, kollox naħsbu li jista' jobdina u allura aħna drajna wisq impoġġu jdejna fuq il-gadget li għandna bħalmu l-mobile u naraw kollox hekk issa u fl-aħħar u fil-pront. Ma rridux inkunu nies hekk. Ma nies li bil-paċenzja kuljum qegħdin infittxu li ngħixu r-rieda ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum iħeġġiġna. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsieba tagħkom mixowla. Kunu bħal nies jistennew il-sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Kemmi sabiħa li nkunu il-ħajjitna kollha kull mument fir-rieda tal-mulej pronti u lesti biex nagħmlu r-rieda tiegħu. Ejjew issa flimkien noffru t-talb u x-xewqat tagħna l-Alla l-imbierek. U nitolbuha l-Knisja mqazza bl-interċessjoni tal-Qaddies Papa Giovanni Pawlu it-Tieni biex kif hu iddedika ħajtu għall-Knisja fl-imħabba tiegħu, hekk ukoll jidħol għall-Knisja quddiem Alla b'mod speċjali f'dan iż-żmien li qed jagħlaq is-sinodu tal-isqfijiet flimkien mal-Papa fuq is-sinodalità
ħalli verament il-Knisja tiġġedded għaż-żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Giovanni Paolo II ħadem ħafna għal paċi, kien strument biex jaqa' il-ħajt ta' Berlin u hekk ma jkunx hemm aktar frontieri fl-Ewropa. Imma aħna rridu nitolbu mhux biss għal ma jkunx hemm frontieri fl-Ewropa, imma rridu wkoll il-paċi u l-paċi fid-dinja. Dik il-paċi li nitolbu lil Qaddis Papa Giovanni Paolo II jinterċedi għalina quddiem Alla biex tassew isseħħ fid-dinja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru f'dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, mod speċjali l-morda, dawk kollha li huma batuti, li jħossuhom falluti fl-imħabba biex jarfu tassew li mhumiex waħedhom imma jgħixu dejjem fil-preżenza tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżies mejtin tagħna biex huma wkoll imorru jgawdu l-mulej fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex ma nitażnux li nagħmlu r-rida tal-Alla imma nħarsu lejn il-figura tal-Papa Giovanni Paolo II li sal-aħħar mument baqa' jgħix dak li rid minnu il-mulej b'imħabba u sabar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Ilqgħu bl-interċessjoni tal-Qaddis Papa Giovanni Paolo II. Ibqa' ħares il-Malta tagħna, kien l-ewwel Papa li ġie jżurna biex jenna nikbru fil-fidi. Tħalli qatt il-Malta tagħna tiġħad il-fidi li għaddewna mis-sirijietna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifkira ta' San Giovanni Paolo II, Papa. Qalbna qawwija li fit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni issa walli ġej bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa tal-Papa Qaddis Giovanni Paolo II, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mlej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San Giovanni Paolo Ttini, San George Preka, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna Ġesu u ridna narfu li Alla hu missier tagħna l-koll. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-min u ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbu mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim
natikom is-slim tiegħi tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew inselmu u nagħtu l-paċi lil xulxin l-aħwa. Ħaruf talla. Li tneħħid nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tqarbina li għamilna, iżżomm ħaj fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Ġwan Pawlu t-tieni Papa biex jingħata bla għeda għal ġid tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkina Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-komplament tal-jum it-tajjeb.
Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' tal-tana ħlesejna u qafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti jomna, għalik isma' tal-tana, dak li twilet għalina rid ikun ibnet bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu nikkontemplaw il-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta Sin Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u ereq l-ara tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha
وين الدawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanniġ fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kolla, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tad-batija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanniġ fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija
il-mulejmija kimbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-tana, dak li tpilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irbeħ kollha, wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża da kuljum għatina llum, għaffirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijek, imbirkajnt fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana,
dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-irbeħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru ta' dbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kif mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tint kif fis-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum tina llum, għafrina dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanniex fi tiġrib iżda l-isna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja, mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja, mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-irbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik, lilek najtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum tina llum, għafrina dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanniex fi tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ tal-Purgatorju
عطيهم مولاي المستريخ تديم id-dawl ta' dejjem jidrilhom. يستريخوا في السلام Amen. عطيهم مولاي المستريخ تديم Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. يستريخوا في السلام Amen. عطيهم مولاي المستريخ تديم Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. يستريخوا في السلام Amen. فيرجن قبل التوليد Amma la tlopalina. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايميك امبيركا انت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسوم Addisa Marija Ommalla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. فيرجن في التوليد Ommalla tlopalina. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايميك امبيركا انت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسوم Addisa Marija Ommalla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. فيرجن ورا التوليد Ommalla tlopalina. سليم عليك ماريا بجراتسيا مملية الملايميك امبيركا انت فوست النساء امبيرك الفروت الجفتيك جسوم Addisa Marija Ommalla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria al Messiero Liben o l'Spirito Santo. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Gloria al Amen. Messiero Liben o l'Spirito Santo. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Gloria al Messiero Liben o l'Spirito Santo. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. مولاي حنينة Mulej ħnina. كريستو حنينة Kristu ħnina. مولاي حنينة Mulej ħnina. كريستو سمانا Kristu smana. كريستو القطة بتاعنا Kristu il-qattal btana. نسير أترن الله Ħenna lina. ابن الله لفداية الدنيا Ħenna lina. سبيرتو مقدس الله Ħenna lina. ترينيتا قديس الله واحد Ħenna lina. مقدسة ماريا Itlopa lina. مقدسة أم الله Itlopa lina. مقدسة شبة جبيبيت Itlopa lina. أم تا كريستو Itlopa أم lina. الكنيسيا Itlopa lina. أم تا الحنينة Itlopa أم lina. تا الجراتسيا تالا Itlopa lina. أم لزيت صافية Itlopa أم lina. لزيت نظيفة Itlopa أم lina. مشبة Itlopa أم lina. التامة Itlopa أم lina. بلا تبا Itlopa أم lina. لتستخق كل محبة Itlopa lina. أم تلاجب Itlopa أم lina. تالبرير الطيب Itlopa lina. أم تمين هلقنا Itlopa lina. أم تمين سلفانا Itlopa lina. شبة كل قائل Itlopa شبة lina. لتستخق كل قيمة Itlopa شبة lina. لتستخق كل فهرية Itlopa lina. شبة كلك ستة Itlopa lina. شبة كلك خنينة Itlopa lina. شبة دي مربوطة ملا Itlopa lina. مرة tal-qdusija, Itlopa lina. tron tal-erf, Itlopa lina. bidu tal-ferħtana, Itlopa lina. amara tal-Spiritu Santu, Itlopa lina. amara ta' kull grazzja, Itlopa lina. amara ta' kull tieba, Itlopa lina. warda mistika, Itlopa lina. torri ta' David, Itlopa lina. torri tal-Lavorju, Itlopa lina. dar tad-deb, Itlopa lina. arka tal-aqda, Itlopa lina. bib tas-sema, Itlopa kewba lina. ta' filodu, Itlopa lina. saħħa tal-morda, Itlopa lina. ken tal-midimbin, Itlopa lina. faraġ tal-imniktin, Itlopa lina. faraġ tal-migranti, Itlopa lina. għajnuna tal-insara, Itlopa lina. sultana tal-anġli, Itlopa lina. sultana tal-patriarki, Itlopa lina. sultana tal-profeti, Itlopa lina. sultana tal-apostli, Itlopa lina. sultana tal-martri, Itlopa lina. sultana tal-konfessuri, Itlopa lina. sultana tal-verġini, Itlopa lina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlopa lina. sultana mnista minn ajle wel teba, Itlopa lina. sultana mtella fis-sema, Itlopa lina. sultana ta' Rosario mqaddes, Itlopa lina. sultana tal-familja, Itlopa lina. sultana tal-paċi, Itlopa lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlapalina għaddisom Alla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilin għaddeja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida
kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen bit-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalu l-libnu. Fidejk Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.